taxna til-qoddim bħal biraħt minn tijjib. Ersaq lejja kollok ċira, il-ftit tallimt u kull kelma minnek fimt li lejja aktar minn sinċira. Naf xi ħadd li dallel bki li bħalissa fuq ix-xwi jistennik ta' taħt weġiba. Approfetta u vantaġġ nixtieq nagħmel il-kuraġġ. Erġa' ħsiba wgħid li iva aktar milli tista' taħseb imħabt lejk bla paragun. B'qalbi kollha ridek tiegħi, għajd li trid li tiegħi tkun. Għandi n-niket u anke wġieħ u ħafna memorji sbieħ ta' żmien li għaddejt ħdejja. Nirrispettak mhux ftit lilek biss mid-dinja rrid, id-dmuħ nieżel minn għajnejja. Nirrispettak mhux ftit lilek biss mid-dinja rrid, id-dmuħ nieżel minn għajnejja. Aktar milli tista' taħseb imħabt lejk bla paragun. B'qalbi kollha ridek tiegħi, għajd li trid li tiegħi tkun. Għajd li trid li tiegħi tkun.